Il-Baġit 2015 se jkompli għajn lil dawk li jixtru proprjetà l-ewwel darba. Dawn se jkunu qed jiffrankaw sa 5,250 euro. Sandro Ketkuti, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi, laqa din il-miżura. Il-miżura illi kellna s-sena l-oħra l-first time buyers illi il-first time buyers jiġu eżentati minn kull tip ta' boll ġiet estiża għal 6 xhur u li din hija tinżel tajjeb ħafna mal-first time buyer u hija miżura pożittiva u ħallet ħafna frott. Riforma oħra fit-taxxa kapitali fuq il-proprjetà bħalissa sistema ta' taħlita ta' taxxa finali u t-taxxa ta' dħul fuq il-proprjetà. Dawn se jispiċċaw. Mill-bidu tas sena d-dieħla t-taxxa finali fuq il-valur tal-proprjetà trasferita se jkun 8%, inqas mir-rata kurrenti ta' 12%. Fl-istess ħin il-riforma rivoluzzjoni tista' tgħid li saret kif titħallas il-capital gains f'dan il-qasam fil-proprjetà se tkun waħda pożittiva ħafna u se ġib ġid kbir fl-attività tal-industrija tal-proprjetà.